Juan u ħbib ta' YouTube għal service tal-lejla, għabdu l-Bibja maħna u għejt din warajja. Kullaħat jgħida minn qalbek, din hija l-kelma tal-mulej, hija kelma qaddisa, hija kelma eterna, hija kelma ħajja, missir qaddis. Nitolbok minn qalbi, permezz tal-Ispiritu qaddis tiegħek, għatini revelazzjoni, iftaħli għajnejja u għatini għarfin tal-bniedem ġdid li inti għamilt fija mulej. Grazzi tal-Ispiritu Santu, grazzi tad-dem qaddis tiegħek u grazzi tal-kelma tiegħek taħdem fija. Fisem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Morru fit-2 Korintin kapitlu 5, din hija l-iskrittura bażi. 2 Korintin kapitlu 5, l-iskrittura bażi. Din hija it-tieni lezzjoni fuq is-sensiela li bdejna il-ġimgħa l-oħra il-bniedem il-ġdid. The new man, il-bniedem il-ġdid. Waqt li intom issibu 2 Korintin kapitlu 5, morru ukoll fil-ktib ta' Ġwanni kapitlu 3. Il-ktib ta' Ġwanni kapitlu 3. Ħalli ma noħodix for granted li kulħadd jaf dan il-passaġġ, għax ovvjament sew dawk li qed isegwuna fuq il-YouTube u sew minnkom li intom qegħdin hawnhekk preżenti ħalli nkunu kulħadd nafu fuq xiex qegħdin nitkellmu. Dan huwa suġġett vast li għandha ftit ġimgħat nitkellmu fuqu dan is-suġġett. Ġwanni kapitlu 3. Ma nibda minn vers 1. Ħanaqra daqsxejn malajr. Kien hemm fost il-Fariżej raġel jismu Nikodemu, wieħed mill-kbarat tal-Lut. Dan kien raġel reliġjuż, kien raġel meqjus bħala raġel tajjeb. Fost il-Lut. Dan ġi għand Ġesu bil-lejl u qallu, Rabbi, aħna nafu li jint mallem mibgħut minn Alla għax ħadd ma jista' jagħmel is-sinjali li qiegħed tagħmel int jekk ma jkunx Alla miegħu. Din huwa ħanagħmel naqra parentesi. Din il-ġimgħa kont qed nara xi videos fuq hekk imsejħa suppost Kristjani li jemnu li d-doni u l-qawwa talla u l-mirakli waqfu. Ġieli smajtu bihom dak il-Kristjani? Fejn jemnu li l-mirakli waqfu? Jgħidulhom cessationists. Hemm fosthom fil-kamp tal-Battisti, hemm Kattolċi hekk, hemm Protestanti hekk, għaw xi hekk imsejħa komunitajiet f'Malta hekk li ma jemnux fil-mirakli, fil-fejqan. Jew ma jemnu ġifieri li Alla waqaf ifejjaq. Jemnu li Alla waqaf jagħmel mirakli. Għaliex? Għax jgħidu li l-mirakli, il-fejqan, li l-ħelsien kienu biss għall-ewwel 12 apostli. Issa, kemm minnkom ġieli smajtu bihom dawn l-affarijiet? Ġieli minnkom ġieli smajtu bihom? Biex intkom meta intom tintaqgħu ma' xi ħadd f'Malta u jgħidlek jien Kristjan, billi qallek hekk għadu ma qallek xejn. Daqs li kieku jiena ngħidlek jiena raġel jew jiena Malti. Jew xi partit. Xi jfisser da żejk. Qed tifhmu? Isimgħuni aħwa. Illum il-ġurnata tant hemm fid-dinja taħwit, u t-taħwit ma jeżistx fid-dinja biss, jeżisti wkoll imkien. U t-taħwit xi kultant jidħol ukoll fi knejjes. Kemm il-darba nsostni li l-Knisja vera ta' Kristu hija Knisja ħajja, hija Knisja apostolika. Apostolika tfisser żewġ affarijiet, fuq it-tagħlim tal-apostli u ġejja mill-apostli. Mill-bidu tal-apostli. River of Love hija Knisja evanġelika u qabel kollox hija Kristjana. It-tieni evanġelika, pentekostali, karizmatika, profetika u apostolika. Dawk huma titli li mhux il-knejjes kollha jikkwalifikaw.
u nagħmluhom għal min jifhem, għax ovvjament wara kollox jiena Kristjan. L-ebda wieħed minn dawk it-tikli ma ħajdaħħalni l-ġenna sewwa, idaħlek il-ġenna jekk inti taf il-Kristu u Kristu jaf lilek. Sewwa, imma biex inti tidentifika naqra ruħek, biex inti tifhem naqra, għaw ħafna msejħin Kristjani, għandek pereżempju Mormons, jgħidu li huma Kristjani wkoll daw. Għandek Seventh-day Adventist, jemnu wkoll li huma Kristjani. Għandek ukoll Jehovah's Witnesses, jemnu wkoll li huma Kristjani. Mela, meta ngħidu llum il-ġurnata Kristjan, assaċ għadek met li xejn. Sewwa, imma il-kelma Kristjan nifisha, nifisha, tfisser it-tifel tiegħi qali li dil-ġimgħa. Għandu kun kont smajta qabel, għalli kuna titkellmu tfal bejnietom għallu Christ in. Christian, Christ in. I like that. Christ in. Amen. Imma il-kelma Kristjan tfisser wieħed li jixbaħ lil Kristu. Li qed nitkellmu fuq f'din is-sensi li qed nitkellmu fuq. Però biex nagħmel naqata parantesi, għal dawk Kristjani hekk imsejħa li jgħidulhom cessationists. Għal dawk li tistudjaw iktbu għad il-kelma, cessationist. Fejn jgħidu li l-mirakli waqfu id-doni tal-Ispirtu, dawk id-disa doni tal-Ispirtu Santu, il-fidi speċjali, il-discerniment tal-Ispirti, il-lingwi, l-interpretazzjoni, dawk kollha waqfu Alla jbierek. Dan Alla tagħhom skada ma l-ewwel mit-sena. That's it. Skada. That's it. Din hija ereżija, ħmerija u da'wa serja. Ħasasikom mingħajr bluff, kemm hawn minnkom irċevejtu fejqan divin f'ħajjitkom, għolli dikum. Kemm hawn minnkom jew intom kelkom ħelsien minn demonju, jew minn xi seħħ jew xi magħmul, jew rajtu nies inħelsu mix-xitan u dimajnikom. Ġesu nesa li kien li kellu jaqa' fil-mirakli. Ġesu nesa li m'għadux ifejjaq. Ġesu nesa li m'għadux jħeles in-nies mix-xitan. Aħna l-exception. Qed tifhmux? Id-doni tal-Ispirtu Santu, il-karizmas, għad fil-Bibja ma jissemmew jew jissejħu d-doni tal-Apostli, dejjem baqgħu jissejħu id-doni tal-Ispirtu Santu. Qed tifhmu aħwa. Jiġifieri min jidħol b'din it-teorija, daw rebu se jagħmlu fil-ġisem ta' Kristu, biss qed ngħidilkom. Qed ngħidilkom kod qed nara xi videos il-ġimgħa qed ngħid ma tal-biża'. Daw jaqraw il-Bibja. Mela Ġesu Kristu m'għadux l-istess tagħhom u l-Iskrittura tgħid fil-Ktieb tal-Lut kapitlu 13 vers 7 vers 8 Ġesu huwa l-istess il-bieraħ, illum u għaldejja. Mela m'għadux l-istess. Anzi, nazzar dan ngħidlek li Kristu l-Bibja tgħidlek Ġwanni 14 vers 12 u 13 daw l-opri qed nagħmel jien għad tagħmluhom intom ukoll. Anzi, għad tagħmlu ikbar minnhom għax jiena ħanmur għand il-Missieħ. Daw aħwa, hemm ħafna passaġġi fil-Bibja jaqbżuhom u ma jqrawhomx. Biex intom tikkwalifaw naqaruhkom u tinformaw naqaruhkom biex meta tintaqgħu ma' xi ħadd minn daw u jgħidlek Christian jgħidlu wara tajjeb, what type? Bissejja, qed ngħidlek. What type? What type? Christian, what do you mean by Christian? Xi tfisser Christian? Illum il-ġurnata f'Malta u f'madwar id-dinja il-kelma Christian hija kelma klixé. Klixé. Ħafna jaħsbu li huma Kristjani x'twildu Malta. Qed tifhmu? Mela, is-sinjali jiġru, il-mirakli jiġru, il-fejqan jiġri, nies jinħelsu. Jekk hemm xi ħaġa li River of Love żgur Alla jagħmel fiha hija jeħles in-nies mix-xitan kontinwament. Jumej ilu, lek tletejn ilu. Issa hawn min forsi ħajprova jiżoffjetta b'dak li ħanejt. Imma mela qabel is-sibt meta kien isir? Illum l-erba' għandu kun x'kien is-sibt jew il-ġimgħa, kelli ħolma.
li rajd dija kbira, Isu bħal ħafna diji hekk. Diħlin ġavija u bdejt noqmos fil-soddajin. Kienet sabiħa ma fl-istessin kienet tal-biża. Ma mhux tal-biża ġifieri bħal meta xi kolli xi ħolma tal-infern jew nara xi affarijiet hekk ikun. Kienet sabiħa ma fl-istessin tal-biża. Is-sibt għax verament ħanejdilkom aħu ma tistax ma temmenx fil-Grazzi Talla. Is-sibt għaw xi wħud minnkom tafu x'inqala. Kenna xi ħadd li beda jpalla fil-vojt u beda jiġġielet u argumenta. Spiċċajna letteralment kenna imbezbżulu naqgħu id-nieħ ħaniqafin. U letteralment laqqas kelli minuta ċans nipprepara mal-mulej is-sibt. Alla biex juri il-qawwa tiegħu fejn hemm id-djufija. Sewwa is-sibt tinħeles oħt minn hawn li kienet fis-satanizmu u f'ruxmata u turrun ħmiċ ieħor xi darba tgħidilkom dit-testimonjanza dil-mara. U tiġi u l-qawwa tagħha tinżel fuqha. Mela mhux għax nipprepara jien, mela mhux għax anointed jien. Le, jiena nemmen li jien anointed u intom anointed. Imma għax Kristu għadu l-istess il-bieraħ, illum u għal dejjem. U vera bil-grazzja Talla, vera bil-grazzja Talla. Vera bil-grazzja Talla, ġifier verament mhux bis-saħħa tiegħi. Verament u xi kultant il-mulej jagħmilhom dawn. Kemm hawn minnkom xi kultant tiżgarraw, tiżilqu u mbagħad jużak il-mulej tgħid xorta żajtni mulej. Ġieli għamiltu biex il-mulej jifakrek uj. Hello, this is all about me, the Lord. Amen. Hallelujah. Ovvjament aħna mhux qed ngħidlek ejja nibqgħu fid-dnub u fil-ħmieġ, sewwa imma il-mulej jaf bħalma tgħid l-Iskrittura jaf x'inhu l-bniedem u li aħna naqra trapp. Infatti naħseb it-trapp hawnhekk li konna nikinsu u dak it-trapp kollu nqala min jaf kemm minnhom kienu nies fil-passat u kaħħalnihom mal-ħaj. Qabli jkun hawn minnhom minn ta' żmien antik li qatt ma marru knisja u issa qegħdin ġo knisja mkaħħlin mal-ħaj. Halleluja. Imma għaliex qed dan l-ispunt qed ngħid għax dan raġel qallu hekk, qallu Rabbi, aħna nafu li inti mgħallem mibgħut minn Alla u għaliex nafuh dan. Għax ħadd ma jista' jagħmel is-sinjali li qed tagħmel int jekk Alla ma jkunx miegħu. Mela kif tiġi tgħidli hekk ċertu msejħa hekk imsejħa biex inkun kind qed ngħidlek. Hekk imsejħa Kristjani jiġi jgħidulek fejn tara dawn l-affarijiet ix-xitan qed jagħmilhom. Aj ma ħejx periklu qed tpoġġilek innifsek fih. Aj ma ħej. Mela xi ħadd tifiq fil-knisja bħal River of Love, dak qed jagħmlu x-xidan. U f'dak il-post liħor fej kollha morda u toqgħod jew Alla tjallmek xi ħaġa bil-marda jew Alla batlek marda, dak Alla. Wow, ix-xitan tagħna jaf ikun ħaq niftar qalbu tajba minn Alla tagħkom. Ereżija, mhux vera. Għalhekk l-Iskrittura tgħid f'Luqa kapitlu 11 Ġesu jgħidilhom oqgħodu attenti li ma tmorrux tgħidu li xi opra tal-Ispirtu Santu u tgħidu li hija tad-demonju għax tibda tkanta fuq ġenna li qatt min tiħatana. Qed tifhmu aħwa? Għodu attenti aħwa. Fejn ma tifhimx, kun umri biżejjed jew aqra l-Bibja kula għax illum jew għada l-mulej ħajrispondik ħad intaqa' magħha. Jew nkella kun umri biżejjed tgħidli isma' passer dik fejna fil-Bibja. U jekk ma nafx jien, għalmenu naf infittex ngħidlek ħanfittex ilek. That's it. U hekk tallimtien tu tallimtien. Amen. Mela, alleluja. U Ġesu wieġbu tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwilidx mill-ġdid ma jistax jara is-saltna tal-Alla.
Innotaw aħwa. Ġesu fil-ktib ta' Mattew anka f'Luqa infatti jgħid fejn taraw il-qawwa tal-Alla topra xejn. Hemm waslet is-saltna. Hemm waslet is-saltna. Hemm waslet fejn taraw in-nies ifiqu. Fejn taraw l-opri tal-Ispiritu Santu, hemm waslet is-saltna. Xi ħaġa interessanti morru qogħdu studjaw għad intikom ħafna fuq xi taħsbu. Fil-ktib ta' Mattew kapitlu 20, vers 10 minn se żball, ma f'Mattew 20 u 24 żgur. Ġesu jgħidlek u meta dan iseħħ hemmhekk isir it-tmiem. Taf meta? Meta dal-Vanġelu li ma wieħed Battist, Kattoliku, Protestant, meta dal-Vanġelu tas-saltna jiġi pritkat mad-dinja kollha, hemmhekk jiġi t-tmiem. Halleluja. Amen. U qallu Nikodemu kif jista' wieħed jitwieled wara li jkun xieħ? Jista' forsi jerġa' jidħol f'ġuf ommu u jitwieled. Wieġbu Ġesu, tassew ngħidlek jekk wieħed ma jitwilidx mill-ilma u l-Ispirtu ma jistax jidħol fis-saltna ta' Alla. Dak li jitwieled mill-ġisem u ġisem. Mela hemm twelid skont il-ġisem. U dak li jitwieled mill-Ispirtu u Spiritu u hemm twelid fl-Ispirtu. La tistaġbux jekk jiena qedlek li jeħtieġilkom titwildu mill-ġdid. Mela dak huwa it-twelid mill-ġdid. It-twelid mill-ġdid. Meta jiena twelid mill-ġdid, għamil dan, Ġwanni kapitlu 1, vers 12, isimgħu. Ma Ġwanni 12. Waqt li qed tisimgħu dal-messaġġ, f'moħħkom iħħajlejtjaw il-kelma ġdid. Taf kemm fiha tal-im di biss, li anke l-kelma biss ġdid. Morru fitxu l-kelma new in the New Testament. Kwandament ġdid, pat ġdid, twelid mill-ġdid, natura ġdida, liġi ġdida. Kollox ġdid. U l-kelma ġdid fisser li qatt ma kien jeżisti bħalu qabel. Amen. Ġwanni kapitlu 1, vers 12. Imma lil dawk li laqgħuh, ħanaqra daqsxejn differenti. Imma lil dawk li laqgħuh tom is-seta u dritt li jsiru wlied Alla. Mela lil min? Lil dawk li laqgħuh. Mela dawk li għadhom ma laqgħuhx, mhumiex imwelda mill-ġdid. Mela nutlu noqogħdu ngħidu kulħadd titfal tal-bambin. Mhux vera? Kulħadd kreazzjoni tal-Alla iva, imma u li tal-Alla le. U li tal-Alla tkun imwieled minn Alla biex tkun imwieled Alla. Sewwa? Imma lil dawk li laqgħuh tom is-seta li jsiru tom is-seta għax qabel ma kellhomx li jsiru li tal-Alla. Lil dawk kif twildu mill-ġdid? Li jemnu f'ismu, emnu f'isem Ġesu. U li twildu mhux mid-demm, anqas mill-ġibda tal-ġisem u anqas mir-rieda tal-bniedem, iżda dawn twildu minn Alla. Mela jiena u inti twilidna minn Alla. Jiena u inti mhux ġast Kristjani, aħna Kristjani imwilda minn Alla. Imma darba xaħat ġilettilkom di maħna ġanajdilkom. Darba kien wieħed raġel tajjeb, ta' raġel qalbu sew tajba ġviri, he's very sweet. Waqqafni l-gżira kont miexi. Għalli inti tal-born again, no? Taf xetlu? Għetlu għalix, int m'intix born again. Għetlu għax ħażin ta' m'intix born again. Għax għetlu ma tarax wiċċalla. Le, għalli anka jiena born again. Għed tifmu? Kif jgħidu bil-Malti, waħħaltulu bil-polit. Tifmu? Għax ħafna ċertu nies jaħasra jaħsbu li tal-born again hija xi franchise bħal McDonald's jew King Burger jew Burger King whatever jew Kentucky Fried Chicken. Tifhem inti tal-Kentucky Fried Chicken tal-McDonald's aħna tal-born again franchise. Le. Born again, twilidna mill-ġdid. L-Ispirtu tal-Alla ġi jammar fina. Aħna sanna natura divina. Amen. Dik l-iskrittura tej, dak li tgħid lil-Mullaj. Amen. Mela aħna born again, twilidna mill-ġdid, imwilda mill-ġdid.
imwilda minn Alla, imwilda bil-Ispiritu Santu. Kif twelidna minn ġdid? Emminna. Morru fi ktib tal-ewwel Pietru malajr ejja, ħalli mpoġġikom kollha fuq l-istess paġna. Fuq l-istess paġna ħalli naf li hawn minnkom forsi li tafuhom dawn l-affarijiet. Infatti dawn huma skutturi li nafhom bl-amment. U tajjeb li tkunu tafuhom. Halleluja. Mela l-ewwel Pietru kapitlu Halleluja. First Peter. Ħanibda naqra minn vers 17. First Peter chapter 1 verse 17. Jekk intom issejħu missier lil dak li bla ma jħares lejn l-ċuħ jagħmel ħaq minn kulħadd skont l-emil ta' kull wieħed, għejxu fil-biża' iż-żmien tal-ħajja li qegħdin tgħaddu fl-art barranija. Kunu għafu li intom kontu mifdija mill-ħajja tagħkom firħa li ħadtu mingħand missirietkom mhux b'xi ħaġa li tintemm bħal għall-mil fidda jew id-deb, imma intom ġejtu mifdija bid-demm mażiż ta' Kristu. Kulħadd jgħid jiena ġejt mifdi bid-demm mażiż ta' Ġesu Kristu li kien bħal ħaruf bla għajb u bla teba. Halleluja. Glorja l-mulej. Mela jiena ġejt mifdi bid-demm ta' Ġesu Kristu. Vers 20. U kien ippredestinat sa minn qabel sa ma saret id-dinja. Imma der fl-aħħar ta' żminijiet minħabba fikom. Biħintom temnu falla li qajmu mill-imwietu taħ il-glorja u hekk il-fidi tagħkom ukoll tama falla. Intom naddaftu rwieħkom. Intom naddaftu rwieħkom. Kemm hawn minnkom wara li tmutu ħatmorru daqsxejn sal-purgatorju ħalli tnatfu il-kumplament li jkun baqali. Għaw xi ħadd? Eżiż aħwa. Aħna ġejna mifdija darba għal-dejjem. Intom naddaftu rwieħkom billi qattu għal-kelma tal-verità. Biex ikollkom l-imħabba sinċira tal-aħwa, ħobbu l-xixin b'qalbkom kollha u bil-qawwa kollha. Vers 22, 23 semgħuha. Għax intom ma twelidtux mill-ġdid, intom ma twelidtux mill-ġdid minn nisel li jitħassar, jiġifieri minn żerrija li titħassar jew minn xi DNA li titħassar, imma minn nisel li ma jitħassarx. Kif twelidna mill-ġdid? Bis-saħħa tal-kelma ta' Alla li tgħix u tibqa' għal dejjem. Mela jiena u inti emminna l-kelma, emminna f'Ġesu Kristu, arafna li Ġesu Kristu huwa l-iben tal-ħaj u għamilnieh is-sit u s-salvatur tagħna. Meta għamilna dik id-deċiżjoni sar l-akbar miraklu fik. Din il-mara, hawnhekk Ġorġina, mis-sibt l-għadda li ġiet hawnhekk, għalt li għandi ħfer kbir. Sewwa sister, sewwa tnejn. Kemm mort postijiet qabel ma ġejt River of Love? Kull imkien dort. 10. Lord Jesus, have mercy. Mela għamilt iktar minn 7 visti, inta għamilt 10 fil-sti. Sewwa. Daret ħafna postijiet. Issa, once again, Alla jista' jaħdem fejn jrid, però tinżid xi ħaġa magħha dik fejn ħalluh. Għax Alla jaħdem kull imkien. Ma mhux kullim iħalluh. Sewwa? Amen. Però qed ngħidilkom dan għax tant jiena kuntent, ovvjament, bħalma jiena kuntent għalikom, ma kuntent għal din il-mara li tant rajt jiena f'ħajta trasformazzjoni mis-sibt dal-għaw, sewwa li meta Kristu ħelissa fejja għaw ta' ħajja ġdida. Li għart li waħda mela farkliet li inti qatt ma kelli dal-ferħ b'ħajti. U tfal tagħha f'meta jgħidula kif qed taġixxi qed narawk differenti.
Għalix? Isaac fakruna. Mela The Turtles. Sejt kwieta, ma għandekx imqarba. Qabel kont kisser tolli. Għalix, amen, amen, għalix. Għax issa saret ġdida. Għax issa saret natura ġdida. Saret intaqad vera ma' Kristu. Mux saret reliġjuża. Mux għax marret post partikolari għalla jista' jiltaqa' miegħek f'post. Imma x'intaqat ma' Kristu. U meta tintaqa' ma' Kristu, ma tistax tibqa' kif l-istess kont. Ma tistax. U kont tieħu 10 pillola kuljum. Għommu milla biex nikkalma. U issa kkalmajt b'gamu millu wieħed kbir. Ma tal-gamu milla ħajmorru lura fil-business school. Għax issa Ġesu Kristu ħalisa. Mux ovvja, inti kif jista' jkun ma jkollokx il-paċi meta l-prinċep tal-paċi jiġi għammar fi. Halleluja. Grazzi mulek. Gloria lilek Ġesu. U intom daw l-affarijiet aħna nirringrazzja lil Mulej u nagħtu glorja dejjem lilu. Dawn huma affarijiet li narawhom ħajjin hawn. Dawn narawhom ħajjin. Kristu ħaj. Kristu li vera jbiddel il-dak li jkun. Kristu verament li jfejjaq. Kristu verament li jeħles. Kristu li verament jiftaħ il-wednej tat-torox. Jiftaħ l-għajnejn tal-omja. Kristu xaħat il-ġimgħa kellu xi marda serja. Għalli fiet, River of Love, il-Mulej fejqu. Xaħat ieħor insejt minn qalli ta' xi hepatitis, fejn tal-hepatitis. Għajt li t-tobba għallu laħad għawni jemmara. Fiqet ukoll, il-fejn minn hepatitis. Grazie Ġesu. X'inhu dan? X'għandna speċjali aħna? Ġesu Kristu. Li meta tiltaqa' miegħu ibiddillek ħajtek. Imma l-Ġesu tiegħi huwa l-istess. Li kienu jafu, infatti l-apostli jgħidu intom irċivejtu fidi prezzjuża bħal tagħna. Jiena l-fidi tiegħi bħalma li opera bija Pietru, Pawlu l-apostlu oħra huma l-istess bħali. Din ngħidilkom sigrit ieħor, tgħidu lil ħadd. Mela aħna, ovvjament, jiena nemmen li River of Love hija unika. Unika. Nemmen li għaw kristjani oħrajn li jħobbu lill-Alla u li ħajkunu l-ġenna u salvati, għax bil-grazzja aħna salvati. Dak mhux bil-mertu tagħna. Però ħafna kristjani ma jafux il-kwart li taf int. Int ta' River of Love. Għad nejdilkom minajr assagġerazzjoni. U jek nejdilkom iktar taħsbu li nkun qed niftaħar. Inkun qed niftaħar ma fi Kristu. Meta riċent intqajt ma' lejde. Sweet, loves God. Qed jagħmel ix-xogħol tal-Mulej bil-grazzja tal-Alla. U ntqajna flimkien. Li spiċċajt qedlu brother. Għetlu, beda jgħidlik ċertu klib bħal. Għax ċertu waħwa barra Malta, dawk għandhom fidi olja, beda jgħidli dawk aħna mux fil-level tagħhom. Għetlu stanu. Stanu fidi, mux jina fil-level tagħhom narani, mux narakom mux, ma narakom. Ma naran xejn, anqas. Meta jajruni, qabluni ma daw il-ġganti kollha, mela ħija. Bissa jgħid, il-ġimma per eżempju, xaħat bat litra, batu litra, daw il-ek suppost imsejħa kristjani li jemlu li Kristu skada. Batu litra li jena, ovvjament, jena I'm unique, hallelujah. I claim guilty. Amen. U għaxi, u bdew qabluni ma' nis, kien semmilkom isimhom,
kulħadd jaf bihom fid-dinja. Sewwa? Ġifieri nista' fama internazzjonali. Jiena ħanejdikom għaw xi wħud minnkom forsi tgħidli ma inti tara kbir. Ngħidlek inti m'intix qed tara kbir biżejjed, inti tara żgħir. Sewwa x'inhu kbir? Il-kelma kbir huwa relevanti. Il-kelma kbir relevanti. Tifhem? Jiena meta t-tifel tiegħi ħdejja jgħidli daddy you're so big. Meta mmur ħdej ħabib tiegħi li huwa basketball player, you're so big. It's relevant, big is relevant. Tifhem? Imma qed ngħidilkom da l-klim għax leader partikolari loves God. Nemmen li huwa salvat, ovvjament, nħobb il-mulej u nħobbu xi ġinna relazzjoni tajba. Ma beda jgħidli għax ċertu aħwa ta' barra għandhom fidi kbira għax dawk mhux bħalna tlu sena ftit. Għatlu qed nikkitni ta' diqa' fem. Għatlu tinkludix li miegħek ta'. Għatlu jiena ma nħossni xejn inqas. Xejn inqas. L-istess fidi, l-istess Kristu, l-istess mirakli se jitsejħi li naraw River of Love, li jaraw huma u li jaraw ma naraw aħna. Xejn inqas. Amen. U għalhekk qed ngħidilkom iva, kulħadd isalva fi Kristu biss bil-grazzja biss. Imma mbagħad fuq rigward ta' x'talim u x'maturità hemm ħafna qabża. U dak mhux qed ngħidilkom biftaħir imma bil-fatti. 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 U glorja joħodha kollha Ġesu. Alleluja. Thank God. Halleluja. Mela, ħankomplu. Morru fil-ktib ta' 2 Korintin issa. Jiena ma semmejt il-ħadd biex marret inkerraħ il-ħadd u marret imbaxxil il-ħadd. 2 Korintin kapitlu 5 vers 16. Għalhekk aħna ma narfu lil ħadd skont il-ġisem, jekk arafna lil Kristus skont il-ġisem, issa ma narfuhx hekk aktar. Eżiż aħwa simgħuni sewwa. Kemm hawn minnkom ġieli qrajtuha dik l-iskrittura? Ġieli qrajtuha dik l-iskrittura? Li jiena u inti issa ġifieri, meta jiena nħares lejk, jiena suppost lilek narak issa persuna differenti. Isma' ħana ġan nirrepeti naqaru dik. Mhux qed jgħidlek inti tidher persuna differenti. Ovvjament intom tidu kollha differenti. Jiena u inti kollha rdu nidhru konna differenti. Jiena u inti jekk verament ħanimxu fi Kristu, kif l-Iskrittura kontinwament tgħidilna li aħna fi Kristu, jiena u inti iridu meta nitkellmu naġixxu, jiena u inti eżaw hawnhekk ħanpoġġikom daqsxejn responsabbli quddiem il-mulej. Jiena u inti suppost infakru dak li jkun fi Kristu, Għax jiena suppost ambaxxatur ta' Kristu. Meta jiena nitkellem, meta jien immur il-grocer, meta jien immur is-supermarket, meta jien immur is-shopping mall, meta jiena mexi fit-triq, u n-nies qed iħarsu lejk, suppost mhux qed jgħidu wara Glenn, jew wara Romina, jew wara Rose, jew wara Pierre, qed jgħidu dak ir-raġel, dak il-mara tfakkarni fi Kristu. Hekk suppost. Il-kelma Kristjan tfisser Christ-like ta'. Christ-like. Issa naf li aħna qed nimmaturaw u qed nikbru kuljum. Issa ħanilkom xi ħaġa nagħmluha personali di. Vers 16, qabel ma mmorru għal vers 17. Għalhekk aħna ma narfu lil ħadd iktar skont il-ġisem moħħok hawn. Meta inti taħseb fuq nifsek, kif taħseb fuq nifsek? Fuq nifsek tal-ġisem jew fuq nifsek fi Kristu. Mela jekk jiena ma narafx il-ħadd ieħor fil-ġisem, mela lili wkoll għandi naraf lili nnifsi. I recognize and discern myself as new in Christ. Kemm hawn minnkom u tollu xidejkom għaldi, għax jien hekk imdorri, għax jiena paser, jiena taqbiż li naqra. Sena ftit, immaġina l-Kristu. Għax, eżis olidi,
Għaxina xi kultant taqbiżli. Għaxina il-papa u l-mama kienu hekk. Allura Giuseppe u Marija kienet taqbiżlhom u jiena taqbiżli wkoll. Kapix? Amen. U sew għamel. Jiġifieri, meta aħna niskużaw il-ħażin, aġir ħażin tagħna, mhux qed nara fili nnifsi iktar fi Kristu l-ġdid, qed nerġa' nirrivertja lura għal persuna l-qadima li dejjem kont. Vera li jiena nippretendi kull wieħed minnkom u intom tippretendu minni li aħna nitkellmu bħal Kristu. Naġixxu bħal Kristu u l-emozzjonijiet tagħna ma jmexxuniex imma jkun Kristu u l-fidi fi Kristu li tmexxina. Però mbagħad fl-istess ħin meta niġi biex inħares ukoll lejja nnifsi, jiena rrid ukoll naħseb fuq innifsi Christ Gordon, Christ Fiona, Christ Ramon, Christ Dwayne, Christ Elton. Christ in. Christian. Christ is in. Mela, meta intom tgħidu għaxina taqbiżli, u għaxina jitlaqli, u għaxina mpalla żejjed, u għaxina nħobb niċċajta pastas, u għaxina nħobb nidaj. Mela issa waqaft tara filek nifsek bħala wieħed fi Kristu. U l-problema ta' ħafna l-Kristjani huma Kristjani imma l-Kristu jgħalquh ġewwa meta suppost qed jidher fuq barra. Għaliex isimgħu għadi. Mela ħa nagħmlu daqsxejn personalizzata. Għalhekk jiena ma narafx iktar lili nnifsi skont dan il-ġisem. Immissa naraf lili nnifsi fi Kristu. Għax meta jiena naqat ma' Kristu, vers 17, jien ser dħol in ġdid għattilkom revelazzjoni li birket lili u nerġa' nfakkarilkom. Kemm minnkom sirtu ħolqien ġdid? Kemm minnkom minn mindu sirtu ħolqien ġdid, sirtu ħolqien antik? Jekk jien ħolqien ġdid fi Kristu, qatt ma nsir antik, kull jum ġdid. Halleluja. Għalhekk naġixxi bħala fi Kristu again, renewed. New again, renewed, new again. Imġeddet għal darba oħra. Ma xiġri, aħna ngħidu li aħna ta' Kristu u ngħixu fi Kristu u għandna li Kristu, imma mbagħad naġixxu skont Adam l-antik, skont il-ġisem. Naħsbu skont il-ġisem, nitkellmu skont il-ġisem. U l-Bibja tgħidlek li d-dinja tittara fina Kristu. Gordon has nothing to offer to the world. Nothing. Ħadd minna m'għandu xejn joffri lid-dinja. Imma jekk aħna nieħdu postna u nħallu lil Kristu jimmanifesta mhux biss fina, imma minna, mbagħad inwettqu l-Iskrittura fejn tgħid u l-kreazzjoni kollha tokrob biex qed tistenna lil Luli Talla biex jimmanifestaw u jiddu u juru lil Kristu tad-dinja. Romani 8. Hekk tgħid Romani 8. Dak li qed jgħid Romani 8. Lid-dinja tistenna lil Kristjani jirrealizzaw, hoj! Wejki! Inti taf li għandek il-Kristu jagħmar fik? Taf li suppost Kristu jidher minnek? Taf li meta titkellem suppost qed nisma' li l-Kristu jitkellem? Taf li meta taġixxi suppost Kristu qed jaġixxi? Ma xiġri? Nerġgħu naqgħu għal ġisem l-antik u nibdew naġixxu bħal Gordon l-antik. Mela l-ewwel ħanejdilkom aħwa li kun ngħidilkom illum ejja mmorru sala Dolorata
u morru nħafru l-qbura. Tgħidli kemm int makabru. Ngħidlek kemm int makabru, taf li jekk qed tagħmel kuljum int. Meta terġa' tħaffer u terġa' tqajjem il-bniedem l-antik. Għax jekk inti timxi fi Kristu, taħħa patejt għax jien hekk imdorri, għax jien għandi tempra, għax jiena jitlali, għax jiena nħoss, għax jiena mweġġa, qalbi insejt li int mejjed. Intom suppost qatta mejta, jaqatta mejta. U jekk toħduha fil-kuntest, dak huwa kompliment. Jekk ngħidilkom jaqatta ħajjin, we've got trouble. Għax jien issa mejjed imma ħaj fi Kristu. Ħanaqraħilkom naqrawha, nerġgħu naqrawha. Ħanerġgħu naqrawha vers 16 nagħmluha personali. Għalhekk jien naraf li l-nifsi mhux iktar skont il-ġisem. Jiena kont skont il-ġisem kont ballarin. Jiena skont il-ġisem kont nuhu pjaċir immur id-diskos u nipprova nabbi. Sewwa? Nixrob ma kontx, nisker ma kontx, sewwa? Kont skont nabbi mbagħad ngħidlek f'idnejk. Kont nabbi xi waħda, ovvjament. Grazzi Ġesu. Amen. U mhux ovvja nabbi xi waħda. Jew tabbini xi waħda, insomma. Amen. Mela, għalhekk jien ma narafx iktar li nifsi skont il-ġisem. Jekk naraf, għax issa jien naraf li nifsi fi Kristu. Għax meta jiena naqat ma' Kristu, vers 17, kwa għamiluha personali, meta jiena naqat ma' Kristu, jiena sirt ħol in ġdid. ħol in ġdid. Il-qadim għadda u daħal il-ġdid. Il-qadim għadda u daħal il-ġdid. Il-nervi għadda u daħlet il-paċenzja. L-odju għadda u daħal l-imħabba. Il-resentment għadda u daħlet il-maħfra. Il-liġi għaddit u daħlet il-grazzja. Għax il-qadim għadda. Id-dasa għadda daħal il-tifħir. Il-negattività għaddit daħal il-pozittiv. Il-mewt għadda daħal il-ħajja. Il-mart għadda daħlet is-saħħa. Imma x'għandna? Għandna ruxmata Kristjani kontinwament they're digging up their old men. Allura minflok jidentifikaw ma' Kristu, jidentifikaw ma' raġel fil-mera. Jew il-mara fil-mera. Ma' l-bniedem l-antik. U l-bniedem l-antik huwa għadu għal-Alla. Il-bniedem l-antik Alla m'għandux użu għalih. Il-bniedem l-antik tant ma setax jagħmel xejn Alla bih, kellu joqtlu. Alla tant, Alla li jista' kollox, ma seta' jagħmel xejn bl-antik. Kellu joqtlok. Għalhekk fir-Romani 6, imma nafx hekk ħajkonna ċans naqrawha, ma forsi naqrawha ngħadduha malaj. Il-Bibja tgħidlek li kellu jitfnu biex ikun issa jibda jammar u jgħix il-ġdid. Morru f'Romani 6 malaj rejja. Qed taqbdu xi ħaġa ħwa. Mela millum il-qudiem din hija t-tieni lezzjoni llum. Identifika mhux mal-bniedem kif kont qabel. Identifika mal-bniedem Kristu. Kif jaġixxi Kristu? Jekk intom żid kolkom daqsxejn ta' preview, morru immeditaw Kolossin 3 u morru immeditaw Galatin 5. Morru meditawhom sewwa. Kif timxi fl-ispirtu, kif ma twettaqx il-ġibdiet tal-ġisem. Kif nitkellem bħal Kristu. Waħda mill-iktar skritturi favoriti tiegħi fil-Bibja kollha, l-ewwel Ġwanni 4:17. Għax bħalma Kristu u hekk aħna f'din id-dinja. That one alone
will supersede even what I've said so far. Dik li jettilkom issa wkoll tmur oltre minn dak li sistettilkom. Għax bħalma Kristu hu, ġieli semmejtilkom di ħana ġanidilkom. Laqqas bħalma Kristu kien tgħidlek, għax li għu ngħixu bħalma Kristu kien fid-dinja kien ġinni tajjeb, imma tgħidlek bħalma Kristu hu issa fil-glorja. ħafna minn Kristjani għadhom laqqas bdew level 1 jgħixu bħalma Kristu kien. Aħseb wara ma bħalma Kristu hu fil-glorja. Infakkarkom, jiena u inti ġejna kreati fil-glorja. Jiena u inti ġejna kreati għal-glorja. Ismawni, ħantikom ir-risposta jew id-diagnosi biex ma taqgħux fil-ġisem. Tħallix l-emozzjonijiet jimexxuk. L-ebda waħda minnhom. Il-Kristu kien jimmexxih l-Ispirtu tal-Alla. U l-Kristu kien jimxi bil-fidi. Bil-mħabba ovvjament. Bil-mħabba, bil-fidi u bil-Ispirtu Santu. Jekk dak li jiena nagħmel l-ewwa bil-mħabba, l-ewwa bil-Ispirtu u laqqas huwa bil-fidi, jien qed nerġa' nirriverti allura għall-ġisem l-antik. U il-ġisem l-antik huwa mewt. Huwa għadu kontra Alla. Romani 8. Tintendilkom għaliex il-koppji jiġġieldu? Tintendilkom għaliex iż-żwieġiet jiżżewġu u jisseparaw u jiddivorzjaw? Għal-żwieġiet Kristjani ħanejlek jiena għas żwieġiet tad-dinja x'ad-dinja laqqas bdew quddiem Alla ħafna minnhom. Għal-żwieġiet Kristjani jibdew fi Kristu. Oh, pastor, inħobba, tem nitolbu fl-imkien. Iħin kollu tkellmu fuq Ġesu. Jiżżewġu u iktar jirrepreżentaw id-demonju. X'ġara? Għax meta inti sibtu l-raġel jew inti meta sibta l-mara, intom tant ħabbibtu, mhux ħabbejtu biss il-ġisem ta' xi rajt erħila, hemm postu da. Imma inti tant ħabbejta jew ħabbejtu għax inti tgħid, wow, ma da jew ma di naqsam l-iktar imħabba ta' ħajtek Kristu. Issa jekk dik li mħabba li inti żewwix fuqha ma tkomplix fuqha, ħaterġa' tmur għall-bnedem antik u tibda tgħid, inti min inti mhux ilek iżewwix, mhux hekk nafek lilek. Jiena mhux hekk nafek lilek. Jiena żewwixt raġel Alla. Imma inti teġixxi ta' mostru. Jiena żewwixt mara Alla. Inti teġixxi ta' saħħara. Inti ma kontx titkellem fuq Kristu, kemm tħobb il-Kristu, kemm tixtieq ġara li f'daqqa waħda. Inti persuna differenti. Halleluja. Romani 6 ħanaqrawh u nitolbu. U believe me, jekk taqraħ sew, għandek ħafna x'titlob. Ħankomplu minn hawn jekk Alla jrid. Taqbdu xi ħaġa ħwa? Praise and worship, would you please come, please? Xinajdu mela? Nibqgħu fid-dnub biex doktor il-grazzja? Ma jkun qatt. Aħna limitna għad-dnub. Aħna limitna għad-dnub. Jiena limit tal-pornografija, li jiena limit għal-rabja, li jiena limit għal-paroli fil-vojt, li jiena limit għal-korla, li jiena limit għal-insulti, li jiena limit għal-nuqqas ta' maħfra. Jiena mit tal-da kollha. Kristu ma jagħmilx dawk l-affarijiet, il-bindem l-antik jagħmilhom l-affarijiet dawk l-affarijiet. Ma jkun qatt. Aħna limitna għad-dub kif nistgħu ngħixu fih. Ma tafux li aħna l-koll li tammidna fi Kristu Ġesu, tammidna fil-mewt tiegħu. Indfinna miegħu fil-mewt. Permezz tal-mamudija. Sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet, permezz tal-qawwa glorjuża tal-Messier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Suppost jekk qed tgħix verament ħajja ġdida fi Kristu, nies għandhom iħarsu lejk jgħidulhom int l-istess mhux qed narfek ta' kemm tidher differenti.
Jekk jgħidulek hekk, you're on the right line, you're on the right road. Jekk inti għadek tħossok komdu fiċ-ċajt pastas, jekk għandek tħossok komdu tara il-films jinnaf kollha dmija kollha insulti daw u blasfemies mal-ħbieb u mal-narusa u mal-boyfriend jinnaf. Jekk inti għadek tħossok komdu tuħu l-ħaxixa jew tiku l-ħaxix, issa tiku l-ħaxix kollu tal-ħmarsa. Sewa? Jekk inti għadek tħoss komdu tagħmel da kollu, tonight I want to encourage you. Take a good inventory. Kun inventorju tajjeb. Għax jista' jkun li għadek fi triq tat-telfin. Vers 5. Jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu, fil-mewt tixbaħ lil tiegħu, hekk li naqdu miegħu fil-qawmin tiegħu mill-mewt. Mela jien ismawni. Taf kemm fiha tal-im di. Mela jiena suppost qed ngħix il-ħajja tal-qawmin. That means post Christ life, not even the life of Christ in the flesh, but the life of the Christ in the resurrection and glory. Jien qed ngħix suppost fil-ħajja tal-qawmin ta' Kristu glorjuża. Mhux fil-ħajja ta' Ġesu Kristu meta mexa mid-dinja, dik qed ukoll tkun tajba, imma naqqas dik. In the resurrection one. Dan jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu fil-mewt tixbaħ lil tiegħu, hekk li naqdu miegħu fil-qawmin tiegħu mill-mewt. Dan nafu li l-bniedem il-qadim tagħna sallab miegħu biex jinqered dan il-ġisem ta' dnub. Jinqered dan il-ġisem ta' dnub. Sabiex ma nkunux aktar il-sira ta' dnub. Ma nkunx, ma nibqax inħalli id-dnub jikkontrolla li ħajti. Min imut jaħles mid-dnub. Il-bniedem mejjed m'għandux tentazzjoni. Il-bniedem mejjed mhux ħajdlek tini nifs. Il-bniedem mejjed mhux ħajmur jisraq. Il-bniedem mejjed mhux ħajtkellem insulti u jitgħajjar u mejjed. Għax dawk huma kollha fetta l-ġisem. Jekk aħna mitna ma' Kristu, nemnu kolli qed ngħixu ma' Kristu. Nafu li Kristu għamel imwiet u ma jmutx iktar. Il-mewt m'għandix taħkem fuqu. Qabel qal jiena u Kristu ma' qegħdin ħaġa waħda. Il-mewt m'għandix taħkem fuqna. Issa żgur qed tgħid l-ereżijiet pastor, qed tgħid li l-Kristjani ma jmutux. Il-Kristjani jgħidha ċara, il-Kristjani ma jmutux. Il-Kristjani kull ma jagħmlu ibidlu lokalità. All we do is just change location. We don't die. We just get a transfer. Amen. L-ikbar mewta li inti ħad iffaċċja f'ħajtek hija l-ġurnata li inti tgħid yes, Ġesu Kristu kun inti s-Sit u s-Salvatur ta' ħajti. Dik l-ikbar mewta. L-oħra kull ma hija transfer biss. Jekk noħroġ minn dan il-ġisem, inkun preżenti ma' Kristu. Filippin wieħed. Nafu vers mela, 8, jekk aħna mitna ma' Kristu nemnu wkoll li għad ngħixu ma' Kristu. Nafu li Kristu għammel l-imwiet u ma jmux aktar il-mewt m'għadix taħkem fuqu. U li miet mid-darba għal dejjem għad-dnub. U issa li qegħdin qiegħed jgħix għal Alla. Jekk ekku kol intom għandkom tqisu lilkom infuskom, ekku kol għandin qis li l-nifsi. Mejja ta' dnub. Iżda ħaj għal Alla fi Kristu. Għana mela personali l-komplement, importanti mela personali. Ma nħallix mela id-dnub isaltan fuq dan il-ġisem. Ma nħallix iktar, min ma nħallix? Mula jgħini, please, mula jtħallinix impejjeb, mula jtħallinix nidaj. Ent ma tħallikx, ent ma tidajx, ent ma tgħidx insulti, ent tieħu responsabilità. Pastor, qed ngħidlu l-mulej joħod lis-sigaret u l-mulej għalek I don't smoke.
Mhux vera? Mulej, ħu li droga. Ma nħuġ drogi. Mulej, ħu li dil-mara. Le, inti tittejt le għadnub, inti tittejt le għat-tentazzjoni, inti tittejt l-ġisem, stay! Sit! Aħna dejjem nitfgħu waħlu fil-mulej. Le, Alla tak dak kollu li għandek kapaċi tagħmel u tagħlilek responsabilità li tagħmlu. Don't ever ask God to do something for you what God already told you you must do yourself. Qed tifhmuha? Halleluja. Grazzi Ġesu. Tħallux mela dnub, ma nħallix mela dnub isaltan fuq dan il-ġisem. Tana li miet u ma noqgħodx iktar arrida għal ġibdiet tiegħu. Ma noqgħodx jiġifieri. Jiġifieri hemm ġibdiet dal-ġisem li mid-dera għadhom hemm. Jiġifieri dal-ġisem għadu jħoss ċertu affarijiet. Ma peress li sandi l-Ispirtu ta' Alla li jista' kollox jammar fija u li nessa nista' kollox permess tal-fidi fi Kristu Ġesu li qawwini, x'ngħidlu? Ngħidlu shut up. No. Ħantikom kelma ta' koraġġ. Just għax ikollok tentazzjoni, don't own it. Don't own it. Jiġifieri jekk ħana mela mara. Mela, jekk jiena rajt mara toġobni, jiena l-mara n-nisa għadhom jogħġbuni sal-lum il-ġurnata. Iżewwix waħda minnhom. Sewwa? Imma mela toġobni mara. Jekk hija mara sabiħa u toġobni ngħid grazzi Ġesu ta' dik il-mara toġobni. Issa, jiena nikkontrolla lil nifsi. Ftakru l-Bibja tgħidilkom tagħkom spiritu ta' self-control, kontrolli tikkontrolli lil nifsek. Sewwa, sakemm inti rajta ġa sabiħa ma jimpurtax. Għax is-sabiħ sabiħ. Jiena nirringrazzja l-Alla għan-nisa kollha koroħ. Halleluja. Glorja l-mulej tan-nisa koroħ. Għax naqsu li tentazzjoni. Intom l-irġiel li għandkom problema man nisa morru fitxu l-koroħ, ma jkollkomx tentazzjoni iktar. One way biex taħrab id-tentazzjoni. Imma wajjien li ma nagħtix ir-rigni id-dritt li jaħkem fuqi. Ma għalekx li mintax ħajkollok tentazzjoni f'dan il-ġisem, imma għalek li inti ma id-dub mux ħajkollok tar seta jaħkem fuqi. Amen. Anqas ma għandkom tħallu l-membri ta' ġisimkom, u hemm ċertu membri iktar rebelu żimien membri oħra, isiru għodda biex tagħmlu l-ħażen għas-servizz tad-dub. Imma offru ruħkom lill-Alla. Bħala nies li reġgħu mill-mewt tal-ħajja. Ħalli l-membri ta' ġisimkom isiru ġodda biex tagħmlu t-tajjeb għas-servizz tal-Alla u għall-ġustizzja tagħkom. Għax lilkom id-dnub kulħadd jgħidha warajja di, għax lili id-dnub m'għadux jaħkimni. Lili id-dnub m'għadux jaħkimni. La darba jien m'għandniex ngħix taħt il-liġi, imma sa ngħix taħt il-grazzja. Halleluja. Grazie Ġesu. Amen. Partu. Mela millum il-qumdin li identifika ruħi mal-bnidem ġdid. U ngħidin għalha, Gordon ġdid. Nafi xi dan irid tfakkarni fl-antik. L-antik għadda. Għadda. Jiena ġdid. Ejna huma bifqa. Halleluja. Kulħadd jgħid dit-talba warajja minn qalbek. Poġġi jdek fuq qalbek. Għid it-talba warajja minn qalbek, fuq qalbek. Għidlu missi għaddis. Grazzi tal-kelma għaddisa tiegħek. Illum naraf li l-nifsi li jiena minix il-persuna l-antika. Il-bnidem l-antik tiegħi ġie mitfun ma' Kristu. U llum jiena ġejt imqajjem bil-qawwa tal-glorja tal-Alla għal ħajja ġdida. Id-dnub m'għandux iktar seta jaħkem fuqi. Id-dnub m'għandux iktar jett fuq ħajti. Ġesu niddikjara li inti tirrenja fuq ħajti.
Għal-kem dal-ġisem ikollu tentazzjoni, mandu lebda dritt id-dnub jaħkem iktar fuqi. Għaxin madniġ iktar taħt il-liġi. Imma l-lum jena nopera taħt il-grazzja. Mule għaddis. Aħfil id-nubieti. Fejn jena nsejt li jena persuna ġdida. Binidem ġdid. Fi Kristu Ġessu. Mule jena ħallejt id-dnub jaħkimni f'diversi areas fil-ħajja tiegħi. Nuqqas ta' maħfra, korla, zina, rejba, ħsibiet ħżina, rabja u affarijiet oħrajn mulej li ħallejthom jaħkmuni. Mulej nkisser il-ħakma ta' kull dnub li f'ħajti daħal biex jikissirni u jisraq li r-wir tiegħi fi Kristu. Millum il-qoddim inkisser kull ħakma diabolika ta' dnub. Inkisser kull spiritu ħażin ta' kull dnub li influenzani fil-passat. U niddikjara li jina kreatura ġdida fi Kristu. Il-passat tiegħi għadda. U issa jina ngħix ġdid, ħajja ġdida fil-qawwa tal-qawmin, fil-qawwa tal-riżoluzzjoni ma' Kristu Ġessu. Satana! Neħħi dejk minn fuq ħajti jiena proprjetà ta' Ġesu Kristu. Il-qawwa tal-Alla taħdem fija. Akbaru dak li jammar fija minn dak li jammar fid-dinja. Grazzi mulej li jien it-tempju tal-Ispiritu Santu. Jien it-tempju tal-Alla l-ħaj. Grazzi li Kristu fil-glorja u l-qofol tiegħu jammar fija. Alla l-oli jammar fija. Xejn huwa impossibbli għalija. Jiena nimxi bil-fidi u mhux bl-emozzjoni. Jiena naħfem minn qalbi. Inħalli l-passat warajja. Nafda fik mulej. Inti s-sit u l-mulej ta' ħajti. Inti s-sit u l-mulej ta' ġismi. Nofri l-organi kollha ta' ġismi. Nofri kull membru f'ġismi. Unqazzu u nissantifika ħalik mulej biex kull membru f'ġismi il-sieni, saqajja, ħsibijieti moħħi, widnejja, għajnejja u kull membru f'ġismi ikun imqaddes u jaqdil il-mulej. Grazzi Ġessu. Kull ħakma ta' demonju mkisra minn fuq ħajti. Grazzi ta' dilka tal-Ispiritu Santu fuq ħajti. Għal glorja tiegħek missir. Nati glorja u tifħir fisem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Halleluja. Amen. Halleluja. Halleluja. Grazie Ġesu. Morru meditaw Romani 6. Morru meditaw ħafna dil-ġisa. Dil-ġimma. U Roman u Kolossin 3. Meditawhom ħafna. U Galatin 5. Meditawhom ħafna. U tibqax ħares lejk nifsek kif tarak id-dinja. Tibqax ħares lejk nifsek kif jew jarak ir-raġel jew il-mara jew il-ħbieb. Ara lejk nifsek kif jarak Alla. Inti ġdid fi Kristu. Ħalli kif jarak Alla, inti tgħix. Ħalli twettaq il-pjan ta' Alla f'ħajtek. F'dal-ġisem Alla m'għandu bżonnu. Għadda. Il-Bibja tgħidlek huwa għadu għal Alla. Whoever walks in the flesh is an enmity to God. Min jgħix fil-ġisem huwa għadu għal Alla. Amen. Halleluja. Il-paċi ma'kom għaziz aħwa. Jekk xaħat minnkom għandkom bżonn it-talb il-lejla. Halleluja. Grazzi Ġesu. Nħeġġitkom biex nqgħu taqgħu magħna għal fellowship għax-xirka, għal kafete, tow, sawara. Pija paċi ma'kom YouTube. God bless you. YouTube viewers. God bless you. Narawkom is-sibtu l-ħadd li ġej mal-guest speakers tagħna minn barra Malta, Pastor Sophocles minn Apostolic Church of Jesus Christ Ċipru. God bless you.